Millum dew jitqasmu 11,700,000 euro lil madwar 7,770 persuna li fil-passat sofrew xi tip ta' inġustizzja fuq ix-xogħol. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u l-Ministru għall-Familja Michael Falzon fil-Borża ta' Malta l-ħamis wara nofsinhar. Il-pagament għall-inġustizzja għal din is-sena huma maqsumin f'erba' kategoriji. L-eks ħaddiema tal-korpi u oħrajn li daħlu fis-servizz pubbliku li jammontaw għal aktar minn 3,000 persuna. Iħlas li kull min huwa eleġibbli huwa marbut ma' żmien li damu jaħdmu f'dipartimenti tal-Gvern bejn il-ħatra uffiċjali tagħhom u d-data tal-irtirar. Eks ħaddiema tal-korpi li daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku magħhom hemm inklużi eks ħaddiema tal-Gasport u l-eks membri tal-korpi li wara li spiċċaw mill-ingaġġ tagħhom daħlu jaħdmu f'entitajiet jew kumpaniji parastatali. Dawn jammontaw għal aktar minn 1,500 persuna jew il-werrita tagħhom. Eks ħaddiema tax-xatt eliġibbli għal din l-iskema din is-sena kien hemm madwar 650 eks ħaddiem tax-xatt jew l-eredi tagħhom. Il-ħasijiet tagħhom ilaħqu madwar 2,700,000 euro. Uffiċjali tal-Pulizija il-pagamenti ta' din is-sena huwa r-raba' u l-aħħar wieħed skont il-ftehim li kien intlaħaq mill-Ministeru mar-rappreżentanti tal-uffiċjali tal-Pulizija. Bil-pagament ta' din is-sena dawk eliġibbli u l-werrita tagħhom ikunu ħadu bejniethom ftit aktar minn 8 miljun euro. Għal dan se jibbenefikaw aktar minn 2,200 persuna. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna għal kif il-Gvern Laburista dejjem kien bil-għaqal u li fl-isfond tal-pandemija pajjiżna kien diġà preparat u għalhekk seta' jkompli jgħin lil dawn il-persuni. Da kollu jista' jsir għaliex il-budget huwa bilanċjat, għax il-budget isir bil-għaqal b'mod li dejjem ħalli mhux jitfa' naħa waħda u ħadd ieħor jibqa' nieqes, nippruvaw naraw illi kulħadd jieħu l-benefiċċji li ħaqqu. U dawna wara li nafu li moralment, għalkemm legalment ma kienx obbligat il-Gvern, imma moralment ħass li obbligat mal-ħaddiem u żamm kelmtu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja Michael Falzon spjega li kif tħabbar fid-diskors tal-budget tas-sena d-dieħla it-twettiq ta' din il-wegħda ser tissokta matul is-sena d-dieħla. Hija skema li l-Gvern kien wiegħed u l-Gvern iwiegħed iwettaq li nagħmlu tajjeb għal ċertu inġustizzji u anomaliji. Kellek il-sezzjoni tal-ħaddiema tal-korpi tista' jgħid l-ikbar waħda, kellek il-Malta Electricity Board, kellna ħaddiema tax-xatt u kellna wkoll uffiċjali tal-Pulizija. F'dan ir-raba' pagament minn barra li kulħadd ħajju pagament, f'dan ir-raba' pagament issa nkunu għalaqna is-sezzjoni tal-overtime tal-Pulizija. Pagament ta' dis-sena daqt ikun f'idejhom u diġà għandna vot għas-sena d-dieħla wkoll. Min kemm ilhom li bdew jiġu indirizzati dawn l-inġustizzji tal-passat sa mill-2017 ibbenefikaw il fuq minn 8,000 benefiċjarju li bejniethom gawdew minn 56,400,000 euro.